l-ewwel prova jagħti l-impressjoni li kien kontra. Bħalli kieku qed ngħid għandna ninvestu fil-munizzjoni jew f'xi tankijiet tal-gwerra, assolutament ebda minn dak kollu. Imbagħad ivvota favur. We agreed that with the support of the leaders, the Commission will present before the next European Council, the regular European Council in March, the detailed legal proposals. Il-pajjiżi kollha qablu li l-Unjoni Ewropea għandha tinvesti b'saħħa fis-sigurtà. L-Awstrija, l-Irlanda u Malta kienu on board. L-uniku wieħed kontra kien Viktor Orban tal-Ungerija. Dan ifisser li Robert Abela vvota favur l-investiment bżonjuż fid-difiża anke jekk hu l-partit tiegħu dan l-aħħar reġgħu nfexxu jxerdu miżinformazzjoni u anke gideb dwar din it-tema tant sensittiva. Madankollu Robert Abela għal darb'oħra wera kemm f'Malta jgħid mod u barra jagħmel mod ieħor. Tant li issa vvota favur investiment fid-difiża tal-Ewropa minkejja li fil-perjodu tal-kampanja elettorali tal-MPs Robert Abela kien ibeżża lil poplu dwar kif il-Partit Nazzjonalista u l-President Roberta Metsola rridu b'xi mod jibatu lil Maltin jiġġieldu xi gwerra, xi ħaġa li assolutament mhux vera. Kandidati populisti tan-naħa l-oħra illi jridu illi l-Ewropa tinvesti flusna fl-armamenti u fl-industrija tad-difiża. Tajjeb ukoll li naraw jekk ir-realtajiet kostituzzjonali tal-lum huwiex il-waqt li nibdew diskussjoni dwarhom. Kemm għadhom jgħoddu għar-realtajiet tal-lum il-ġurnata partikolarment b'dak li ġara mill-2022 il-qudiem jekk ikunx hemm diskussjonijiet illi jrieħduna l-qudiem dwar jekk il-Kostituzzjoni kif hija llum taqdix biżżejjed il-neċessitajiet tad-difiża ta' pajjiżna u fil-realtajiet tal-lum. Ħankun ċar għadni kif spjegajt il-kollega tiegħek ma importax ħanarġa' nispjega meta tħaddit dwar li Malta ikolla investiment fis-sigurtà tagħha qatt ma tkellim dwar armamenti letali dak projbiti speċifikatament mill-Kostituzzjoni u jien nemmen li m'għandniex immorru f'dik it-triq fi kwalunkwe każ. Laqqas nemmen li nistgħu nieħdu pożizzjoni forsi kif ġieli ħadna illi pajjiżna huwa maqtuħ u huwa protett kompletament bir-realtajiet li qed jiġru madwarna. Naħseb li kieku kellna nieħdu dik il-linja kieku llum jiena kelli nitkellem b'dan il-mod jew ma nipparteċipax f'din id-diskussjoni ma nkunx qed inkun realistiku. Dak forsi kif jaħsbu ħafna li pajjiżna qatt ma jista' jintlaqat minn dak li qed jiġri madwarna ma' realtà mhijiex dik. Intant il-pjan Ewropew kien adottat tard il-bieraħ bil-lejl b'mod kważi unanimu, inkluż minn Malta, kienet biss l-Ungerija li baqgħet kontra bil-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa jiddikjara li Orban spiċċa iżolat. Dan il-qbil għal dan l-investiment ser jassigura biljuni ta' euro sabiex l-Ewropa ssaħħaħ id-difiża tagħha anke minħabba l-fatt li bħalissa l-amministrazzjoni Amerikana ta' Trump jidher li mhux ser tkompli sostni l-għajnuna lill-Ukrajna. Minn dan is-summit ħareġ ukoll biċ-ċar kif il-pajjiżi Ewropej inaqdu aktar fl-imkien sabiex ikunu jistgħu jiddefendu lilhom infushom ħalli tiġi assigurata l-libertà u l-paċi fl-Ewropa. U waqt li kien qed jiġi konkluż dan is-summit, ir-Russja komplet bl-attakki tagħha. Fil-fatt il-Kremlin ordna diversi raids bil-missili u drones. Fil-mira kien hemm l-infrastruttura tal-gass u l-enerġija. Il-Gvern ta' Kiev qed jgħid ukoll li f'wieħed mill-attakki Russi indarbu 18-il persuna fosthom 4 tfal.